Matul l-ewwel kwart tas-sena l-inċidenti u l-persuni midruba fihom żdiedu meta mqabblin mal-istess perjodu fl-2022. Dan fil-waqt li l-imwiet fl-inċidenti ta' traffiku kienu jammontaw għal 4 persuni, li jfisser li fi 3 xhur kellna diġà 4 fatalitajiet fit-toroq Maltin u li ma jinkludux l-żewġ barranin li nqatlu fil-Mosta. Skont ċifri maħruġa 3 filgħodu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-att ta' inċidenti ta' traffiku rapportati tul l-ewwel kwart tal-2023 laħħaq 3822 li jfisser żieda ta' 6.3% fuq is-sena li għaddiet. Bl-akbar numru ta' inċidenti ġew reġistrati fiż-żona tat-tramuntana tal-Port, aktar minn terz tal-inċidenti kollha. Il-persuni midruba żdiedu bi 13.3% jew 367 persuna meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2022. Il-persuni midruba gravi ammontaw għal 96 u l-maġġoranza tagħhom kienu sewwieqa. Minn dawk li weġġaw, 36 kienu persuni li kienu miexja fit-triq ċiklisti jew oħrajn. F'Diċembru li għadda l-Gvern kien nieda l-pjan għat-tieni Road Safety Strategy wara li l-ewwel strateġija kienet fallit bil-kbir. Dakinhar kemm il-Ministru ta' Traffiku Aron Farrugia kif ukoll il-Kap ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon kienu qalu li ma jafdawx lil uljiedhom fit-toroq.